Għaddejjin l-aħħar preparamenti sabiex nhar il-ħadd li ġej il-Partit Laburista itella l-maratona ġbita fondi li ssir kull sena f'Diċembru. Il-maratona ġbita fondi għandha għaddejja ġurnata sħiħa bosta attivitajiet għal familji Maltin u Għawċin. Fuq is-set mnejn se tiġi mxandra din l-attività fuq dan l-istazzjon, il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista George Azzopardi spjega wieħed mistenni jara il-ħadd li ġej. Mela, għaddejn bl-aħħar preparamenti biex nara ħadd ikonna maratona li titlaq fl-ofsinhar tibqa' sejra sa tard fil-għaxija sa 11 ta' fil-għaxija. Ħankun qegħdu nużaw dal-istudju din is-sala kif għamilna s-soltu kif ukoll ħankun qed ikollna villaġġ tal-miliet barra. Nistiednu il dawk li d-darba jixtiequ jinqaqdu magħna u jgawdu l-villaġġ fl-istess ħin l-attività ħad tkun qed tixxandar kollha minn Awġew. Awġew ħajkun hemm trasmissjoni diretta li ħadd intwara sintenti fuq l-istazzjonijiet wan. Il-messaġġ tal-Partit Laburista huwa kif il-poplu Malti jaf li għal kull euro li jinvesti fil-Partit Laburista dan imbagħad iroddu lura b'viżjoni għal pajjiż. Hawnhekk ukoll George Azzopardi wassal l-appell tiegħu. L-appell tagħna il dawk kollha qegħdin nismgħuna biex nara l-ħadd xi ħin jew ieħor jagħtu l-kontribuzzjoni tagħhom jistgħu jiġu hawnhekk jistgħu jużaw it-telefon, però nirringrazzjahom bil-qudiem tal-kontribuzzjoni tagħhom lill-Partit Laburista.